Aktar minn 300 benefiċjarju ġdid se jieħu xi forma ta' assistenza għal diżabilità b'investiment ta' ftit aktar minn €175,000 li f'sena mistennija jitilgħu għal madwar €1.3 miljun. Dan wara li ġie mniedi r-raba' livell ta' assistenza għal persuni b'diżabilità. Dan il-benefiċċju l-ġdid tħabbar fil-baġit għal din is-sena sabiex ikun ta' sostenn għal dawk il-persuni li l-grad ta' non-funzjonalità tagħhom ma jkunx baxx imma jkun ftit anqas minn medju u li sal-lum għadhom mhux koperti. Dan il-benefiċċju qed jirrikonoxxi aktar nies b'diżabilitajiet fiżiċi jew oħrajn moħbija li diġà dehru quddiem Interprofessional Board li ddeċieda dwar l-eliġibilità tal-każijiet. Dawn id-dettalji tħabbru waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon flimkien mal-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia. Il-Ministru Michael Falzon qal li issa dawn il-benefiċjarji jingħaqdu oħrajn li rċevew pagamenti b'rabta ma' diżabilità li matul l-aħħar ġimgħat irċevew żidiet fl-intitolament tagħhom skont kif imħabbar fil-Baġit 2026. Hija tkomplija ta' dak li bħala gvern bħala partit dejjem għamilna fih li nkunu hemm vulnerabbli u wieħed mis-settur li dejjem konna hemm għalih u li għamilna passi kbar fih kull meta kien hemm amministrazzjoni laburista bla dubju kien il-qasam tal-persuni b'diżabilità. Il-Ministru Giulia Farrugia fissret kif il-baġit għal din is-sena fih l-akbar investiment li qatt sar fil-qasam tad-diżabilità. Dan huwa il-bidu ta' twettiq ta' dak li aħna wedna fil-baġit tal-2026. L-akbar budget fis-settur tad-diżabilità u dan kollu nistgħu nagħmluh għaliex huwa gvern mhux biss li jwettaq imma bħala pajjiż li għandna ekonomija b'saħħitha. Intant dan il-benefiċċju huwa mmirat għal dawk il-persuni li kellhom punteġġ ta' bejn 30 u 44.99% ma kinux jirċievu ebda assistenza. Il-ħlas se jiġi ddepożitat fil-kont bankarju tagħhom sas-sibt 24 ta' Jannar u se jinkludi l-arretrati minn 3 ta' Jannar il-qudiem.